24 sija wara li delegazzjoni Laburista waslet lura Malta minn żjara importanti fil-Libja, One News tkellem mad-deputat Carmen Novella li kien parti minn din id-delegazzjoni. Żjara li minna ħareġ ir-rispett li jgawdi l-Partit Laburista Malti fost il-poplu Libjan. Il-Partit Laburista Malti kien l-ewwel partit fl-oppożizzjoni illi intlaqa mill-ogħla awtoritajiet fil-Libja. Carmen Novella spjega li mhux tad il-Partit Laburista ma marx biex ifixkel il-ħidma tal-Gvern Malti, anzi uża ir-rispett li jgawdi biex jagħti sostenn lill-Gvern Malti u lil pajjiżna. Li għamilna wkoll tajna l-appoġġ tagħna għat-talbiet kollha u għad-diskussjonijiet kollha li għandu l-Gvern Malti preżentament mal-awtoritajiet Libjani. Iddeskriva ma' One News kif id-delegazzjoni Laburista ltaqet mhux biss mal-kap tal-Kunsill Transitorju Libjan Mustafa Abdel Jalil, iżda żaret żoni varji fil-pajjiż minn Tripli sa Miżurata u Benghazi, fejn il-komunitajiet diversi tal-pajjiż ingħataw l-attenzjoni li jisħoqilhom. Dan bil-għan li tissaħħaħ il-ħbiberija bejn iż-żewġ popli u biex pajjiżna jibbenefika minn din relazzjoni ta' rispett reċiproku. Aħna meta tkellimna fuq ħbiberija fisem il-poplu Malti, konna qed nitkellmu fuq ħbiberija li l-qudiem tista' anki tissarraf forsi fiktar xogħol, iktar kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi.